Propjament, stedinni kukol wara li rajna il-birah il-kommenti tijak fil-gazzetta tal-kulħat. Xanik forzi biex nibdew, ma min ma segwix le il-kommenti li kene fil-gazzetta tal-kulħat, inti kommentajt fuq il-proposta tal-Partit Laburista. l ewwel ħagġa, u xmalaktek xforsi mill-proposta tal-Partit Laburista u għalix li għandek t-kommenta. Eh, let, um, x, badajn, tafafna, l għan let, rritni kommenta, ħafna dubju fuq l-immorru għal arranġament ta' public-private partnership għall ġenerazzjoni tal-enerġija. Ta um, Pero din ija tajba, ija tajba x tneħilek il-dependenza fuq il-gvern li għam l-investiment, ija ja ħaġa, u um, għanka l-riskju. ċifiri, jekk inti għandek il-riskju kif għadġib il-tishtri il-fuel, kif għazom il-plant um, maintained, um, dan u fil-privat, il-privat ħaj il anka l-obbligu kollu li jkun effiċjenti. U allura, nasib l jittijak li kollok ġenerazzjoni ta' enerġija ħafna irħisa, nasib tkun tista' tilħu ħafna aħjar. Kienem ħafna affarijiet tajbin, anka li kollok il- dik li najdu il-mix ta' sorsi differenti, t-neħi dipendenza fuq fu sors wieħed partikolari. Ija importanti, għet ħafna fuq l-interconnector, Pero anka l-interconnector itik ċertu dipendenza u qed nitkellmu ħafna fuq l-interconnector li posti ikun on stream fil-xhur li ġejjin u arranġament jew kuntratt ta' xiri ta' enerġija bl-interconnector jien għadni ma rajtx. Jiġifieri isma' meta jkollok daw ħafna question marks fuq is-sorsi tiegħek mhux tajjeb li jkollok sorsi differenti. Anka dik il-ħaġa li jisma' jkollok ikollok kontrat għattul fuq il-ġenerazzjoni tal-enerġija li anka jinkludi anka fuq il-xiri tal-fuel -tal għattul. Minnu nifsu għattajjeb għaxi tik ċertu assigurazzjoni ta', ta prezzijiet ġifiri il-partikolarment l-industri ikun jafu li għal ċertu zmin il-prezzijiet -il tal-enerġija taħħom il-dak ħalsu għalsu ħajkun tariffi għajkun fuq ċertu livell. Għasib dakuwa importantissimu għal-għalmini rit-jibjana il-workings il, ta' ta' investiment fil pajis Ħala pjan sħiħ tal-aħ fattibli. Anka jina jina qed niskan tal-fejn ingħata tant ntefa tant tant dubju fuq arranġament ta' public private partnership. Meta hemm arranġamenti ta' public private partnerships isiru f'kull settur. Per eżempju, is-semmiet dal-ġimgħa wkoll il- tanilaw ta' Malta Wawdex. Jiena proġett pal dak għat edin fattibli, pero biex jisir, irti jisir fil proġett ta' public-private partnership. Ovjament, fi public-private public, public partnership għandek il-riski għazzewċ naħat, kem għal-għvern u kem għal-supplier, Però it-nejn għajkun u obligati għax għamlu l-investiment li fittju laħjar arranġament li kun ta' benefiċċju għat-nejn. Iġifiri, um, il-birraħ rajti l intervista ta, ta' Konrad Mitzi fuq il-Molta Today u għallu mux xazin li, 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 li forse nkunu dipendenti għal-tanzmin um, fuq public um, provider, private provider. Um, u jina sepp le, għax il-private provider um, u koll irrit, għaj kollu obbligu, wa għax għu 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 tant għu ma għu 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 l-enerġija tant għax il-gvern jirrifjuta li li eh, dan għandu investiment li għandu għadu ma fdiħx. Ġifri l-obligu fuq il-public fu il provi private provider u għaw koll li liżom jizom li jizom il-prezzijiet baxi, partikolarment għax minħabba il-mix ta' sorsi, il-gvern ħajkollu alternativi għanka li jistajkunu irħas. Għallu għanna sepp jina, eh, ija, ija, picture mamula minn bieċiet li nasep il bieċiet taħħa meta ta' jkun għet jgħatmu fl-imkien, ħafna mill-li ikollok dipendenza fuq sors wieħed. Ġesment, fuq kollox pero jnis jinteressu minn zewċ aspetti minn dan il-pjan kollu li għas-saxħa, l-ambjent, l-imbatta l-ambjent, u l imbattu koll fuq kem ser jiġu jiswew il-kontijiet. Kem tara smajna smajna li perżempju, iċ-ċumnija mus ser emmek, t-nala il-power station tal-Marsa minnaħal naħa l-oħra li l-kontijiet ser jorsu tad-dawl b'25 u tal-ilma b'5 filmija. Dawn għalik huma fattibbli jagħmlu sens fil kontest kollu? Naħseb fattibbli għax xi ħadd diġà qal għal bl-interconnector nistgħu naslu għal prezz ta' 11 cents per unit. Um, Allura, il-prezz ta' 9.6 li li semma bimpjant li, um, li eficiente. u għagġdi tuħafna u għattainable. Xaktarx ħankun tinħalsu ftit iktar minn 9 għax um, intqal li jisma fuq dak il-prezz u għet li t un bat il-markup li għet jati li l-privat għal-profitti um, u biex ħankun kun jistaw jifdu um, l-investiment. Pero u uh, għafattibli, li klietinħalsu l-lum u uwa radikali u bidla kbira ġifiri um, insemmu l-18 cents per unit. Pero l-18 cents unit u ċertu band, meta taqbes il-konsum fċertu livell, anka għawmeta ħallat bi 26 cents per unit. Ġifiri zgulli u fattibli il-prezziet għem barra. Aħna nejdu li Malta tħallas it tillet l-ola prezziet l-Europa. Um, il-prezzit l-Europa umma xie xi 153% iktar minn tal-Amerika u ma nafx kem iktar oljien, xie 300% iktar minn taċ-Ċajna. ġifri għara fejn qegħdin il-prezzijiet il tagħna jiena qed ukoll li konna tħanna fisqa jista' kkundannati li nħallsu l-ola l-ola tariffi. Smajtek tagħmel il-kummenti tal-gazzetti u il-Malta Independent qalet m'għandix tkun l-enerġija l-unika issue ta' din l-elezzjoni. Per jgħan, naħseb li għall ekonomija taħna, l-kompetitivita taħna, it is the single most important issue. Għifiri jekka ħna ma irranġawx il il-tariffi, il-kompetitivita hija imminata. Il-minirit anka il fil-industria tal-minafattura jkunet il jolli il-pagi, -il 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 tant għandu fixed costs għal li jom pagi ma jistax joll li, ma il-profitability għadħi. Jogħi, jħiġi wajbħiġi. anka li meta ħna nibdaw innaqsu ftit il-millin il patta tariffi fuq il-profitability il taħna, forsin kunu nistaw anka wieħed jibdaj joll li anka anka. Pagi basiċi. Jesu, semmejt li l-enerġija u priorita għal-u ċertament il il-kampanja elettorali fl-ewel ġema, rajt li s kienet ta' priorita li x-l-ewel kienet id-dedikata għal-pjanta tal partit laburista. Pero, fl-axar snin l amministrazzjoni il gvern kem taħħa priorita din l-sfida? Jina il-ni kritika l-ixju tal-enerġija u għamlit kontnamel kritika għax um, kon najt li il-gvern għamil priorita jitħzina. Jina kon tnamil ċertu kritika. Għalfej um, morna għal dak li mfiq sostanzjali tal smart meters um, Proġet li jiswa 20 miljon euro. Um, meta l-smart meters ftit ħajamil jista jamil l impatt fuq inti kem tħallas għax huwa jikontrolla l demand management, f inti kem fl mahin tista tuża l-iktar. Em, imma daqsek it, it tariffi il-kost il, il taħħum ma qasomx. U jina konnejt imma għalfej morna l-ewel l smart meters u ma mornix perżempju għal ħaġa tipo bini ta' terminal tal-gas biex mill ewwel konna morru għal-sors nadif tal-enerġija u liwa irħas. U kienu ipendġuna li jisu um, li tamel terminal jisu hija xie infrastruktura komplikatissima. Mwina anka kont namel pikjus iġifiri u nitlob anka daw l-studji li kienu jamlu u għatma jamlu għom publiċi. Il-gverna sab marriċi juri li anka l-infrastruttura biex tamel terminal tal-gas ija xaħġa li miħiex rocket science. Għazmet, metta tijent kienu jipinġulek? Min kienu jipinġulek? Jina għan anka l-narissit metta rajt Meta rajt kienem artiklu fit-Times, ta' Ivan Kamilleri. U dan Allu għal fejma issa publiċi daw il-dokumenti um, li għandek fuq il-pipeline tal u għek. Għallax il-lejber issa. Għal-mina t Mela, Ivan Kamilleri għamil artiklu u fej kuota l Fenek u għal fejn ma issa dawn il, il, il ta' issa daw il-dokumenti pubbliċi. Dwar pipeline tal-gas li ma' infrastruttura si posti kollok għal-enerġija, U Tonio Fenek kem ujġbu għallu għaxissa il-labor jattis jesprimi dubi fuq il-feasibility tal-pipeline. Meta ħanna konna nsaqsum, għammil għon publiċi daw l istudji l tonio Fenner. Lil-Tonio Fenner, kien Min il-numri taħħom 21862 u 21663. Ma kienu għammil għon publiċi u kienu għanzi għadejdu nna man nistawux it il-terminal tal-gas, għax kieni konna Um, nsiru dependenti fuq vapuri ġajjien minn uh, min barra għal-Malta kull ġima biex jissuplixxu il-power uh, il station li tkun taħdem bil-gas. Meta nafu li kien hemm it-tielet alternattiva x'inti t-tlet alternattivi għandek il-vapuri ġejjin sejrin, għandek il-pipeline u għandek il terminal Iso tat-terminal dejjem um, kienet skartata għal raġuni, meta kienet liktar wahda attainable, u meta tara il-flus li nfaqna fuq l-smart meters, u l-flus li konna nifrankaw fuq il-fuel, barra li xjuż użu hra ta' saħħa, naħseb kienet liktar wahda attainable in the shorter time frame, u kienet tħalli effett immedijat kien fuq il-tariffi u kien fuq il-saħħa. Jasmin, issa li tħalna fit-tini ġemma tal-kampanja elettorali, tistenna li l-partit nazjonalista li ġubjament tkellem ħafna dwar il pjan tal-partit laborista kellu kritika joħroċ ċertu forma ta' proposti tiegħu. Il-Prim Ministru diġà qala minn għalija għal is-Sibt li xi tleġġimat oħra ħaj joħroġ bil-proposti għal musemma dakla li kienu qed ifittxu xi ħaġa Malta l-qatar u hekk. ta' ftit stramba, ħanilek għalfejn rajt ta' ftit stramba. Għax Diċembru li għadda kellna il- ministru George Policino li bħarriġ bl-Energy Policy. U yeah, cool. se post l-Energy Policy li dina kien ħareġ il draft tal-Energy Policy fi 2006. Um, um bat mela l-Energy Policy um, fully <coughs> fledged um, snin wara. Se post dik l-Energy Policy proposta minn min George Policino hija l-vizjoni tal-gvern għal-futur. U ħarriġ għaf Deċembru naħseb tu preempt il-proposti il tal-partit ta laborista fuq l-enerġija. Um, ma taħreċ l-enerġi policy um, George Pulcino f-Diċembru li għadda. ċa joħroġ di il gvern minna u ġimma teħra u t ġimma teħra? Donnu jisu, isu jina t understanding li isma dik ma d-deret mill-miġ ma um, anka dik kella ċertu konsistenzi bejn dak li jettejt rajna, rajna l-Permanent Secretary ta' George Polġino stess, na l-Sip 57, għalli ma jafx rapporti, ma xijom ċertu ċertu rapporti li li publika Tonjo Fenek. Kisu, ma nafx, jem ċertu diskontinuita fċertu vizjoniet li jetti hoġu min ħa tal-gvern, palissa. E, li donnu għax forsi dil-proposta ta’bat taqqat, ridi uħorġi xaħġa ħjarm li għadhom kif ħarġu. l fil fema ti stramba, pero għaj obligu ta' kolħat li studija sew. U turi u li li fuq l-enerġija musa' ji u nasab ħaj kompi id l-kampanja koll inti kont kritiku għal-fat li l ewwel effettivament kienet it-tijed li moru għal-gas da kont fil kabinett inti u koll. Imbad dik il-deċizjoni kienet ġiet mibdula mill ministru Austin Gatt biex imorru bitlet il-liġi, biex immorru għal-heavy fuel oil. Għal xiex tasseb li way back then it-tihda din il-deċizjoni? Jina din għatma ġifiri jina nafli li minn meta kien ministru Josef Bonici Bonnici lix tal għas kienet għat kun studijata bħafna serjeta. U anka il-rizultan kam il-rapportaġi li kanna fil-gazzetti li anka fil-1999 kienet jipproponi il-pipeline tal-gas bħala ħaġa kważi imminenti. Umbat dina ma saħħieċ. Ma donnu li jifna ridna nżomu dal-pajiz dipendenti fuq xiri taċ tazzju taċ xira ġunja ma nistax nifim għajjina. Meta kullħat kien jajdlek li jgħal iktar fija il prezziet tal-gas umma li jom umma u kull ħatjafom um dejjem umma madwar 25 tal-prezzijiet ta' zjut. Ġifiri, ok, jistaw jolew, pero il-distak il bej il-gas il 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 u z-zejt dejjem kien dak li kien u ilu għal-ħafna z anka meta tara fuq il-flus bis Uwa li tifranka bħala fuels u għaffattib li li t gass għal-gas. Għatma fimta jena u għalek kont kritiku.